Skema ġdida li se tiswa xejn inqas minn 5 miljun euro u nofs, negozji Maltin se jkunu jistgħu inaqsu d-dipendenza fuq żejt li jniġġes u bekk jikkontribwixxu għall-ambjent aħjar. Il-flus li negozji jiffrankaw mal-akkwist tal-enerġija jkunu jistgħu jintużaw f'investimenti jew inċentivi oħra. L-iskema tagħmel parti mill-Fond Ewropew Għall-Iżvilupp Reġjonali. Dawk li japplikaw għall-iskema se jiġu rifondati sa 50% tal-ispejjeż involuti fl-installar ta' sistemi fotovoltajċi. Il-fondi jitilgħu sa massimu ta' 120,000 euro. Sabiex il-proċess ta' installazzjoni ta' pannelli fotovoltajċi jkun eħfef, il-Malta Enterprise ħarġet sejħa l-kumpaniji li huma interessati jipprovdu sistemi solari. Bħalissa qed jiġu evalwati l-kumpaniji kollha li wieġbu għal din is-sejħa. Kumpaniji li huma interessati li japplikaw għall-iskema biex jakkwistaw sistemi fotovoltajċi jistgħu isibu l-kriterji u dettalji fuq is-sit elettroniku tal-Malta Enterprise.